Illum qegħdin nagħmlu l-festa bħalma nagħmlu kull 29 ta' Settembru lill-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael. Il-missjoni tagħkom daqskemm hija essenzjali hija diffiċli. U allura għandkom bżonn ukoll il-protezzjoni, il-ħarsien ta' Alla, tal-Arkanġli u anke tal-Istat. Kunu għafu li intom strumenti mhux biex tweġġgħu il-proxmu imma biex tgħinuh jgħix ħajja aħjar. U allura nitlob fuqkom il-fejqan u anke li jkollkom is-sapport neċessarju biex tkomplu x-xogħol tagħkom u mix-xogħol tagħkom toħorġu sostnuti mhux inkisra. Għalhekk nitolbu llum il-protezzjoni tal-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael u nitolbu wkoll fuq pajjiżna f'din is-sena ta' grazzja id-don ta' rikonċiljazzjoni, tal-maħfra u tas-sikurezza. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xered fuqna ħnina tiegħek billi taħfrinna kull ma jbiżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħina nitolbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona bin Amittaj u qallu: mur Ninwe il-belt il-kbira u xandrila li ħżunithom telat qudiemi. Imma Ġona qam biex jaħrab lejn Tarsis minn quddiem il-mulej. Niżel Ġaffa fejn inserta ġifen sejjer lejn Tarsis. Ħallas il-passaġġ u telaq fuqu biex imur magħhom f'Tarsis, il-bogħod mill-mulej. Iżda l-mulej bat rifnu fuq il-baħar u qamet taqliba kbira, hekk li l-ġifen kien għoddu nqasam. Il-baħrin twerru u kull wieħed minnhom beda jgħajjat lill-Alla tiegħu. U wadbu l-baħar il-merkanzija li kien hemm fuq il-ġifen biex iħaffu minn fuqhom. Iżda Ġona niżel isfel net tal-ġifen, imtett u raqat fil-font. Imbagħad resaq fuq il-kaptan u qallu:
Int kif intriqet? U musejjaħ lill-Alla tiegħek. Għandu mnejn Alla jiftakar fina u ma nintilfux. Imbagħad bdew jgħidu wieħed lill-ieħor. Ejjew nitfgħu x-xorti, ħankunu nafu ta' min il-ħtija li waqa' fuqna dan l-awġ kollu. Tefgħu x-xorti u x-xorti waqgħet fuq Ġona. Imbagħad qalulu: Issejdilna, ħtija ta' min ġie fuqna dan il-awġ? X'inhu xogħolok? Minn fejn inġej? Liemu pajjiżek? U mill-liema poplu int? Qalilhom: Jien Ebrew u nqim lil Mulej Alla tas-sema li jagħmel il-baħar u l-art. Dawk l-irġiel beżgħu biża' kbir u qalulu: Dan għax għamiltu? Għax billi hu kien qallhom kollox, saru jafu li kien ħarab minn quddiem il-Mulej. Imbagħad qalulu: Se nagħmlu bik biex il-baħar jikwitalna? Għax il-baħar baqa' jżid. Qalilhom: Aqbduni u ixħtuni l-baħar u l-baħar jikwitalkom, għax naf li din it-tempesta kollha waqgħet fuqkom ħtija tiegħi. In-nies armaw jaqtfu biex jerġgħu jaqbdu l-art, iżda ma seħħilhomx għax it-taqlib tal-baħar baqa' jżid kontrihom. Għalhekk sejħu l-Mulej u qalu: Ja ħasra Mulej, nitolbuk li ma tħallinix nintilfu ħtija tal-ħajja ta' dan il-bniedem u twaħħalniex ħatja ta' demm bla ħtija, għax kont int Mulej li għamilt kif ogħġbok. U qabdu l-Ġona u xeħtuh il-baħar, u l-baħar raqqat il-qilla tiegħu, u l-irġiel qabadhom biża' kbir mill-Mulej u offrew sagrifiċċji lill-Mulej u għamlu wediet. U l-Mulej qabbad ħuta kbira tibla l-Ġona, u Ġona baqa' 3 ijiem u 3 iljieli f'żaqq il-ħuta. U l-Mulej kellem lill-ħuta, u din xeħtet lil Ġona fuq l-art. Il-kelma tal-Mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Flimkien, Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Fid-dwejjaq tiegħi lill-Mulej sejjaħt u hu weġibni. Mill-ġuf tal-art li mwiet krab tal-lajnuna u leħni smajtu. Flimkien, Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Inti tfajtni fil-qiegħ ġo nofs il-baħar u l-wied dar miegħi. L-imwieċ il-kbar u l-ħalel kollha tiegħek għaddew minn fuqi. Flimkien, Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. U jienet tgerrixt minn quddiem wiċċek, kif nerġa' nara t-tempju mqaddes tiegħek? Flimkien, Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Meta ġo fija kelli ruħi mħedla, jien fil-Mulej ftakart u t-talba tiegħi telat sa quddiemek fit-tempju mqaddes tiegħek. Flimkien, Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Natikom kmandament ġdid jgħid il-Mulej. Bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. Dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab il-Ġesu staqsih: Mallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu: Fil-liġi x'hemm miktub, int x'taqra fiha? U dak wieġeb: Int għandek tħobb il-Mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha b'moħħok kollu, u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu: Sewa weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal il-Ġesu: U l-proxmu tiegħi minnu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu: wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqa' f'idejn il-ħallilin, dawn neżżawh biċruħ biswat u telqu u ħallewh nofsu mejjed.
Inserta kien niżel qassis minn dik it-triq u raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita, meta wasal hemm u raħ, għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn wieħed Samaritan, wasal ħdejh, raħ u tħassru, resaq leħ, dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u l-inbitu rabathomlu, u mbattellu fuq il-bima tiegħu u waslu f'lukanda u ħaħsiebu. L-għada ħareġ biex tgħin flus, tom tal-lukanda u qallu ħoħsiebu, jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, irroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta, int min jidhirlek li ġiprota proxmu ma dak li waqaf f'idejn il-ħallilin. Min ħenna lieh wieġbu dak. Qallu Ġesu mur u għamel hekk int ukoll. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Id-domanda li għamel dan l-għaref fil-liġi lil Ġesu, il-proxmu tiegħi minnu, tidher domanda mill-iktar naturali. Meta Ġesu spjega li huwa l-aqwa kmandament fil-liġi u qal int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha b'moħħok kollu. U l-proxmu tiegħek bħalek innifsek tiġi waħedha din id-domanda. Anki jekk l-Evanġelu jgħid li dan għamilha biex juri li kellu raġun. Imma interessanti kif Ġesu fl-aħħar tal-Evanġelju ibiddel id-domanda. Fil-waqt li dan staqsa lil Ġesu, il-proxmu tiegħi minnu, Ġesu jurih kif għandu jagħmel domanda differenti li nnifsu. Mhux il-proxmu tiegħi minnu, imma jien kif se nkun proxmu għall-oħrajn. Fil-fatt għalhekk qallu minn dawn it-tlieta int min jidhirlek li ġibru ta' proxmu ma' dak li waqaf f'idej ħallilin. Li differenza hemm, kbira differenza, illa għaliex meta il-mistoqsija kienet minnu l-proxmu tiegħi, diversi nies dak iż-żmien kienu jgħidu isma' l-proxmu huwa min jemmen bħalek, minnu tal-istess razza tiegħek, min huwa ludi bħalek, min għandu l-istess anki konvinzjonijiet tiegħek, dak u il-proxmu tiegħek. Mentri Ġesu qed jgħid li aħna meta nħarsu lejn l-oħrajn m'għandniex nifirduhom minnu l-proxmu u minnu inqas proxmu. U nagħmlu dan jekk ngħidu flok ngħidu minnu u min mhuwiex, ngħidu jien kif se nġib ruħi ta' proxmu ma' ħadd ieħor u minnu imini. Fil-fatt għalhekk Ġesu juri permezz ta' din il-parabola sabiħa ta' Samaritan it-tajjeb kif aħna nkunu proxmu għall-oħrajn, għaw isemmi kif kienu tlieta min-nies tnejn rawh lil dak nofsu mejjed hemmhekk fit-triq u baqgħu għaddejjin. U dan is-Samaritan li ma kienx tal-istess razza bħal dak li spiċċa hemmhekk nofsu mejjed, l-Evanġelu jgħid mhux biss waqaf, imma wasal ħdejh, raħ, tħassru, resaq lejh, dewwielu l-ġrieħi, mbattellu fuq il-bima, waslu fil-lukanda u ħaħsiebu sal-aħħar. Jiġifieri dan kien lest das-Samaritan li joħroġ il-barra minn triqtu, li jibdel il-pjanijiet tiegħu u li juża dak li għandu biex jgħin lil dak li kien fil-bżonn, biex ikun proxmu għal dan li spiċċa hemmhekk nofsu mejjed. U Ġesu
irid jagħti din it-talima lid-dixxipli tiegħu lilna illi aħna l-imħabba tagħna għandha tmexxina biex nieqfu ma' dawk li huma fil-bżonn u nkunu proxmu għall-oħrajn huma min huma. Jekk xi ħadd għaddej minn tbatija aħna għandna nfittxu li nieqfu miegħu jew magħha. Jekk xi ħadd narawh fi bżonn għandna naraw kif nagħmlu biex ngħinu minnu fil-bżonn. U Ġesu qed isemmi hawnhekk ċirkostanzi jekk tkun bħal ta' Samaritan it-tajjeb tista' tiġri darba kultant li tara xi ħadd li għandu verament bżonn ġralu xi ħaġa u tgħinu. Imma li qed jgħid Ġesu huwa kemm importanti li aħna jkollna din l-attitudni li nkunu aħna proxmu għal ħaddieħor dejjem. U nagħmlu dan anke fl-affarijiet żgħar ordinarji ta' kuljum. Pereżempju, b'kelma li nistgħu ngħidu ta' ġid. Il-bniedem li qiegħed forsi jaqta' qalbu ninkoraġġuh. Kultant bit-tbissima nistgħu wkoll inkunu ta' għajnuna għal min għaddej minn żmien diffiċli. Jew bil-preżenza tagħna ħdejn xi ħadd li hu marid jew marida. Araw kemm nistgħu nagħmlu kemm nistgħu ngħixu tassew din l-imħabba f'okkażjonijiet żgħar ordinarji ta' kuljum imma li jagħmlu d-differenza kollha. U b'dal mod li aħna nkunu qed ngħixu tassew dan l-ispirtu li semmi Ġesu llum fil-parabola illi nkunu proxmu għal ħaddieħor. Nitolbu l-mulej llum il-grazzja li aħna tassew nożżu dal-ewwel kmandament jiġifieri lilu inħobbuh qalbna kollha, bruħna kollha, b'moħħna kollu, bisħieħ u li l-imħabba leħ tmexxina biex inkunu proxmu għal dawk kollha li huma fil-bżonn. Ejju issa nresqu t-talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa taġit għalina kommulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina l-grazzja mulej aħna nkunu dejjem proxmu għal dawk kollha li huma fi bżonn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex ikun dejjem l-ispirtu tal-imħabba lejk u lej l-oħrajn li jmexxina f'ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ftakar mulej fil-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura bin Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja tal-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied u speċjalment nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-aggressjoni, tal-mibeda, tal-violenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu biex dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna nqattal li qed nagħmlek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-missieri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fida ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati li wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu bnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
aħna u nistennew u nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina Alla li tista' kollox li s-sagrament li bih tqarbinna jkun l-ikel u x-xorb tagħna biex nimbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ci siamo, è iniziata l'avventura della giornata mondiale dei bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa.
ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità, sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima. Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene? In voi bambini tutto parla di vita, di futuro. E la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza. Bravi! Che Dio vi benedica! Che Dio vi benedica! Nofru dan il-Rosarju l-lum għal-paċi fid-dinja biex imulli jagħti wkoll inkoraġġiment u għajnuna daw kollha li qegħdin b'xi mod jew ieħor jaħdmu biex ikun hawn il-paċi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana jina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna d-dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġu Gabriel ħabbar li sitna Marija kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tirisat nagħtik ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija muri miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġener kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iż-żuli qariba tagħha Santa Elisabetta. Mis-sena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Stima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Stima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Stima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Mis-sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobbsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfar minn ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija kim berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima dik Marija bi grazza mimlija murejmija berkinti fost n-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen.
Sima dik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima orina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kif berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Gloria lil Missir u lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima orina li inti jomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħammis misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Snima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen. Sima lik Marija bi grazzi memlija murejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin, issa u fissija tal-mewtan ammen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenerebeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlowa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turframent lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tili satnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-ark. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek, birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlopalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopalina. Imqazza Umm Alla. Itlopalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlopalina. Om ta' Kristu. Itlopalina. Om il-Knisja. Itlopalina. Om tal-ħnina. Itlopalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlopalina. Om muxebba. Itlopalina. Om it-tama. Itlopalina. Om liżjed safja. Itlopalina. Om liżjed nadifa. Itlopalina. Om blateba. Itlopalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlopalina. Om tal-aġeb. Itlopalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlopalina. Om ta' min ħalaqna. Itlopalina. Om ta' min salvana. Itlopalina. Xebba kollu kaqal. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopalina. Xebba kollok seta. Itlopalina. Xebba kollok ħnina. Itlopalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopalina. Mera ta' qdusija. Itlopalina. Tron tal-erf. Itlopalina. Bidu tal-ferħtana. Itlopalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopalina. Amara ta' kull grazzja. Itlopalina. Amara ta' kull tieba. Itlopalina. Warda mistika. Itlopalina. Torri ta' David. Itlopalina. Torri ta' Lavorju. Itlopalina. Dar ta' Deb. Itlopalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlopalina. Bib tas-sema. Itlopalina. Kewba ta' filgħodu. Itlopalina. Saħħa tal-morda. Itlopalina. Kien tal-midimbin. Itlopalina. Farax tal-migranti. Itlopalina. Farax tal-imniktin. Itlopalina. Għajnuna tal-insara. Itlopalina. Sultana tal-anġli. Itlopalina. Sultana tal-patriarki. Itlopalina. Sultana tal-profeti. Itlopalina. Sultana tal-apostli. Itlopalina. Sultana tal-martri. Itlopalina. Sultana tal-konfessuri. Itlopalina. Sultana tal-verġni. Itlopalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlopalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopalina. Sultana mtella s-sema. Itlopalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopalina. Sultana tal-familja. Itlopalina. Sultana tal-paċi. Itlopalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej.
ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Qaddisa Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatililna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza Glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħolalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li Alla fdalek li l-ibnu fik Marija qedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Sant Rocco, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addiodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakunata Kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk Glorjuża fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Ġusepp Arus Kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.